Il-Ministru għall-Internu Sigurta Bajrin Kamilleri id-diskuta relazzjoni b'saħħita ta' bejn Malta u Libja mal-Ministru għall-Intern Libjan Emad Altrabelsi. Dan flaqali li kellum fil-bazi marittima tal-Forzi Armati ta' Malta f'xatt t tiben It-tnejn il id il il-kooperazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi fl-osma ta' sigurta, it-taħriġ li l-Forzi Armati ta' Malta tjatu li l-awtoritajiet Libjani fostom fis-salvataġġ u l-immigrazzjoni irregolari. Il-Ministru Malti għal relazzjoni bejn Malta u Libja jmur qed mezz li l-autoritajiet libjani ħadu f'pajjiżna fl-aħħar jiem. il għajt f'Malta l ministru Trebezi, il-Ministru Libjan għall-intern, il mija u osservaw it-taħriċ li fl-aħħar uffiċjali fil-Ministeru tal-intern dawk msejħa bħala ġeks kienu għedin jirċievu ġo pajjiżna fl mal forzi armati ta' Malta. Permezz ta' dan it-taħriċ Qed naraw li kunu preparati iżjed, mhux biss fejn jidħol manuvri fuq il-baħar, kif u korizer channel rescue, iżda wkoll sabiex ikollna kapaċità anke imkien sabiex niġġieldu traffikanti tal-nedmin fil-baħar Mediterra. Il-Ministru Libjan għal-Trabel si b b'mod pozittiv ħafna dwar it-taħriġ li qed jirġievu l-awtoritajiet ta' f f'Malta. Bilan li jkunu f'pożizzjoni aħjar li jinfurzaw il-liġi u jeliminaw il-kriminali involuti fit-traffika ruman. Fit mill-laqa, iż-żewġ ministri setgħu il taħriġ li qed jingħataw l-awtoritajiet Libjani fuq il-baħar.